Bl-iskuża li l-kwistjoni qatt trid tkun diskussa fil-Partit Nazzjonalista, il-kap tal-istess partit reġa' ma ddikjarax il-ħsieb tiegħu dwar il-kaċċa fir-rebbija. Anke jekk għaddew erba' tiegħim mid-deċiżjoni tal-qorti favur li r-referendum isir u id-data tal-istess referendum hija magħrufa, Busuttil insista li ma jgħidx x'jaħseb. Inti issa bħala Simon Busuttil, mhux bħala kap ta' partit, bħala Simon Busuttil. Għandek pożizzjoni dwar il-kaċċa fir-rebbija? Favur, kontra, il-risposta diġa, Iva, il-risposta diġa tajta, mistoqsi joħra? Għandek ħata stjeni ġifiri pal civiljoni. Stenna u tkun taf. Ħata stjeni ġifiri, għandek pożizzjoni Dr. Busuttil. Kit, Mikallef, yes? Intant Simon Busuttil baqa' jippersisti bl-interpretazzjoni sbaljata tal-liġi. Dan għax skontu hija l-President tar-Repubblika li kellha tagħżel id-data u dan mhux fuq parir tal-Prim Ministru. Il-parir legali li għandi jien hi li meta tara l-liġi, il-liġi hija ċara, tagħti d-dritt illi tissettja d-data lill-President. Hawn tlabna lil Simon Busuttil biex jippubblika l-parir legali li għandu kif wara kollox għamel il-Gvern. Iżda ma rridx. Jien għandi parir legali, jien avukat ukoll u naqf naqra l-liġi ukoll. Intant meta affaċċjat bil-parir tal-Avukat Ġenerali li l-Kostituzzjoni tgħid li huwa l-kabinet li jiddeċiedi d-data, Busuttil għażel li attakka lil dan l-uffiċjal pubbliku. L-Avukat Ġenerali evidentement ta' l-parir lil-Gvern il-ħilli rrid. Issa, tieni